L-oġġezzjoni. L-oġġezzjonijiet huma l-oġġezzjoni ambjentali, l-oġġezzjoni fuq natura edukattiva u l-oġġezzjoni fuq kwistjoni ta' good governance, ta' tmexxija tajba illi minflok hawn qed naraw tmexxija ħażina. 3 raġunijiet għaliex aħna ser ngħidu le. U dawn ir-raġunijiet mhux qed tagħmilhom l-Oppożizzjoni biss. Hemm barra, Sur President, hemm ħafna u ħafna nies illi huma kontra dak illi qiegħed jiġri llum fil-Parlament. U fil-fatt, il-Prim Ministru jekk irnexxielu jagħmel ħaġa b'din il-biċċa xogħol, irnexxielu jagħmel waħda. Irnexxielu jaqgħad lil kulħadd kontra tiegħu. Dak li rnexxielu jagħmel. Għandek l-għaqdiet ambjentali kollha kontra tiegħu. Għandek il-bdiewa illi huma kontra tiegħu. Għandek saħansitra l-għaqdiet tal-kaċċaturi. L-ewwel darba f'pajjiżna li l-għaqdiet ambjentali u tal-kaċċaturi qablu. Ġabhom jaqblu il-Prim Ministru Joseph Muscat kontra dan il-proġett. Għandek il-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja, għandek l-Arċisqof innifsu personalment tkellem ukoll kontra din. Għandek grupp ta' artisti u nies mill-qasam tal-kreattività li wkoll bagħtu ittra miftuħa lill-Gvern. Għandek 150 akkademiku Malti u Awċi li semmew diversi oġġezzjonijiet. Għandek l-għaqdiet tal-istudenti, għandek lecturers tal-università, għandek ukoll il-Kamra tal-Kummerċ li wkoll ħarġet sqarrija fuq dak li qed jiġri. Għandek l-għaqda ta' min iħaddem l-MEA. L-ewwel darba naħseb illi għaqdiet ta' min iħaddem ħarġu jitkellmu fuq proġett illi l-oġġezzjoni ewlenija tiegħu hija oġġezzjoni ambjentali. Għandek l-avukati illi tkellmu kontra dak li qed jiġri. Għandek ħafna kummentaturi, inkluż opinjonisti, illi ġejjin mill-kamp politiku tal-Gvern jew is-soltu jiktbu favur il-Gvern, imma fuq din kitbu kontra l-Gvern. Għandek kunsilliera lokali fosthom il-viċi sindku laburista ta' Marsa Scala, Desiree Attard, illi rrid ngħid kellha l-kuraġġ titkellem ċar u tivvota favur l-ambjent anki fl-laqgħa tal-Kunsill tal-Lokalità tagħha stess. Għandek deputata laburista, jew ex illum deputata laburista, illi llum hija deputata indipendenti, l-Onorevoli Marlene Farrugia, illi kif kulħadd jaf tkellmet apertament kontra dak illi qiegħed jiġri. U illi tkellmet anki minn pożizzjoni ta' chairperson tal-Kumitat dwar l-Ambjent u l-Ippjanar. Mhux kwalunkwe deputat, imma deputat b'esperjenza u għarfien partikolari dwar is-suġġett li qed nitkellmu fuqu. Għandek ukoll il-whip tan-naħa tal-Gvern li kien preżenti fi protesta pubblika mill-front illi twaqqaf apposta sabiex jitħares l-ODZ. Għandek moviment imwaqqaf apposta il-front ħarsien ODZ immexxi minn Michael Briguglio, akkademiku u ex mexxej tal-Alternattiva Demokratika. Hemm aħna tal-Partit Nazzjonalista, hemm ħafna laburisti ġenwini, hemm ħafna votanti wkoll li anki jekk mhumiex nazzjonalisti jew mhumiex laburisti ivvutaw lil Joseph Muscat fl-aħħar elezzjoni ġenerali biex qalu ħanafdaw lil Joseph Muscat u llum jħassuhom diżappuntati u traduti b'dak illi qed jiġri. F'kemm illi ngħidlek semmejtlek 20 kategorija ta' nies reali dawn nies. Dawn mhumiex numri, nies reali illi qegħdin joġġezzjonaw bil-kbir għal dak illi qiegħed jiġri.